Il-Malta Enterprise komplet tkun proattiva fil-qasam ta' proġetti sostenibli bitwa' ifta' ta' Blue Focal Point u t tal-kompetizzjoni SDG 14. Dawn l-inizjattivi se jkomplu u jħeġu aktar intrapriżi u negozji biex jizviluppaw proġetti li huma sostenibli u li jkontribwixxu fl-ekonomija Maltija. Iż-żewġ inizjattivi appoġġaw investimenti fl-ekonomija l-blu bħala parti mit tranzizzjoni diġitali u ambjentali li wkoll kienet parti mill-manifest elettorali Laburista Malta flimkien. Wieħed mill-ewwel proġetti mill malt Enterprise taħt il kappa ta' Blue Med hija l-kompetizzjoni SDG 14 li se tkun qed talloka 4 miljun euro għall-kumpanija li jkunu jizvilupaw proġetti innovativi u sostenibli f'dan is setturi Din il-mira tħeġġeġ il-konservazzjoni u l-użu sostenibli tal oċjani li bħra u rizorsi marittimi għall iżvilup sostenibli. Dawn il-proġetti u mafrotta ħedma kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet internazzjonali importanti fostom l-OECD, il-Kunsil Dinji tal-Oċean u l-Allianza għall-Oċean Sostenibli. Il-Kap Eżekuttiv tal-Multa Enterprise Kert Farrugia spiega kif se tkun qed taħdem din l-inizjattiva li l-ekonomija ta' pajjiżna tkun dejjem waħda aktar innovattiva billi tisfrutta opportunitajiet ta' negozju sostenibli. Naqsebtana u għalli dejjem nibqgħu niddiversifikaw l-ekonomija għalhekk li qed naraw permezz tal-Blue Med u għalli nkunu focal point tal businesses fejn bażikament ikunu qegħdin nassistuhom u nġibu negozju ġdijt lejn Malta f'qasam il-li huwa importanti u nafu tradizzjonalment il-blu ekonomi huwa turizmu u qasma tradizzjonali, tradizjonali, pero għetin lejn negozji innovativi. Il-Ministru responsabli mill u l-intrapriza Mirjam Dalli sostnit l-impen tal-gvern laburista lejn l-implementazzjoni ta' vizjoni fit-tuli inkluz bi sem ta' blue-med biex jinħol u aktar opportunitajiet ta' karrieri ta' kwalità fi proġetti sostenibli. Dania, għatmaħed muħra li dġaħet -ja, s-sir fostu brabta ma t tal-politika l-ġenerazzjoni tal-enerġija l-barra misċat. Irridu li mux bisni fukaw fuq istatturi tradizjonali tal-ekonomija l-blu imma rridu natu l-spazju kollu meħtieċ l-dawk istatturi innovativi. U għalekku koll li għedin namlu sejħa internazjonali biex nattiraw kumpanji innovativi, kumpanji li għandhom soluzzjonijiet differenti u li jistawu komplu l-ekonomija blu t-gberf pajizna. Aktar informazzjoni dwar dan u l-inizjattivi jistaw jinkisbu minn fuq is tal-Molt Enterprise b'mod partikolari mal kompetizzjoni SDG14 li l-applikazzjoni dwar jinsabu miftuħin u mistenija li jibqaw jintlaqaw sa' 12 li ġej.